6,300 ruħ se jieħdu bejniethom 4,900,000 euro f'rivużjoni ta' taxxa żejda li ntalbu jħallsu fuq il-karozza li xtraw fl-2008. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għat-Trasporti Ian Borch u l-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna nedew għall-aħħar darba l-iskema ta' rifużjoni tat-taxxa żejda li tħallset fuq ir-reġistrazzjoni tal-vetturi bejn l-2004 u l-2008 u b'hekk se jingħalaq kapitlu ieħor ta' inġustizzja li saru fil-passat. Il-Ministru għat-Trasport Ian Borch qal li din is-sena il-Gvern se jrot l-akbar ammont laqat ta' u b'kollox se jkun rat aktar minn 23 miljun euro lil kważi 29 sit ta' vettura. Għandek 29,000 persuna li matul dawn is-snin se jkunu ħadu lura kważi 24 miljun. Weda li nżammet Transport Malta kellha rol importanti sabiex tara min kien eligibbli, tipproċessa l-pagamenti u l-aħħar pagamenti se jinbagħtu fix-xahar ta' Mejju. Is-Senior Manager ta' Transport Malta Gilbert Aġus qal li matul dawn il-5 snin dawk eligibbli setgħu japplikaw biex jirċievu ir-rifużjoni. Transport Malta fit-2014 fetħet l-iskema u setgħu japplikaw dawk il-persuni li reġistraw vettura bejn l-ewwel ta' Mejju tas-sena 2004 u l-aħħar ta' Diċembru tas-sena 2008. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna qal li l-Gvern preċedenti baqa' ma ratx il-flus li ma kinux dovuti lilu minkejja li l-Unjoni Ewropea kienet ġibditlu l-attenzjoni li dawn il-flus ma setgħux jibqgħu jittieħdu. Il-Professur Scicluna qal li din il-miżura kellha effett immedjat fuq l-ekonomija Maltija. Rabta kbira jekk tħares lejn il-medja ta' tkabbir ekonomiku ta' 7.1% u xebħhom ma' 2.1 ta' qabel tirrealizza illi il-Gvern ikun jista' jwettaq għaliex qed jaħdem bil-qawwi biex ikoll hemm tkabbir ekonomiku kellha ma jkunx hemm xi tqassam. Il-Ministru Scicluna qal li din il-miżura turi fejn qed imur il-ġid li qed jinħoloq qal li permezz tagħha l-ġid li qed jiġġenera dan il-Gvern qed imur fil-bwiet tan-nies. Ir-rifużjoni se titħallas pagament wieħed permezz ta' ċekk u daw kollha li huma eligibbli iżda qatt ma applikaw bejn l-2014 u l-2018 jistgħu xorta japplikaw għar-rifużjoni sas-26 ta' April li ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.